L-Unjoni Ewropea għandha tissospendi il-kummerċ u anke il-kollaborazzjoni mill-qrib li għandha ma' Iżrael minħabba il-ġenoċidju f'Gaza. Dan intqal f'kumment li għaddiet Francesca Albanese, rappreżentant tal-Ġnus Magħquda għall-Palestina lis-sit internazzjonali Euronews. Dwar dan Iżrael li baqa' ma implementax riżoluzzjoni tal-Kunsill tas-Sigurtà tal-Ġnus Magħquda għal wafqien immedjat mill-ġlied ukoll qed jiffaċċja proċeduri fil-Qorti Internazzjonali tal-Ġustizzja f'The Hague li tneddew mill-Afrika t'isfel. Francesca Albanese spjegat kif Iżrael għandu relazzjoni mill-qrib mal-Unjoni Ewropea kemm politikament u anke finanzjarjament, b'dan qed iwassal biex Iżrael għadu għaddej b'mod normali. Intqal kif l-Ewropa hi s-sieħeb prinċipali għall-kummerċ ma' dan il-pajjiż, madwar 30% tal-kummerċ lejn Iżrael ġej mill-Ewropa. Isostniet li din mhux xi għażla iżda hu dak li jgħid l-artiklu 2 tal-ftehim ta' assoċjazzjoni bejn l-Unjoni Ewropea u Iżrael. Dan l-artiklu partikolari jgħid li għandu jkun hemm sospensjoni ta' kollaborazzjoni f'każ li jkun hemm ksur serju ta' drittijiet tal-bniedem. Din ir-relazzjoni mill-qrib ma' Iżrael tered biċċar f'Ottubru li għadda, ftit jiem wara li bdiet l-aħħar mowġa u l-akbar waħda fil-konflitt antik fil-Lvant Nofsani. Dan meta anke l-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola flimkien mal-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen min jeddhom u bla approvazzjoni tal-istess istituzzjonijiet li jmexxu iddeċidew li jmorru f'Iżrael u jagħtu il-barka lill-militar Iżraeljan wara l-attakk tal-Ħamas. Dan il-ġest ġie ikkritikat bl-aħrax mill-komunità internazzjonali bħala l-approvazzjoni għal ġenoċidju li beda iseħħ ftit wara f'Gaza. Dan wassal biex s'issa nqatlu aktar minn 30,000 persuna bil-maġġoranza tagħhom huma tfal u nisa innoċenti. L-assalt massiġġ minn Iżrael fil-medda ta' Gaza wassal ukoll għal protesti madwar id-dinja, inkluż f'Malta, fejn Metsola wkoll kellha tiffaċċja protesti minn studenti li akkużawha li għandha id-dem fuq idejha kif seħħ ukoll fl-Università ta' Vjenna x-xahar li għadda.